Insellmilkom. Min isegwi l-paġna tal-Facebook tiegħi u forsi hemm minnkom li nsertaw l-aħbar fuq il-mezzi tax-xandir, allura kapaċi smajtu li ftit tal-jimilu nħtart mill-Parlament Ewropew biex immexxi negozjati dwar liġi tal-Unjoni Ewropea, immirata biex tnaqqas l-emissjonijiet mill-karozzi u dawk li jissejħu light commercial vehicles bħal huma l-vannijiet. Fil-fatt, din hija leġiżlazzjoni meqjusa bħala fost l-aktar importanti biex innaqsu tniġġis madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, inkluż ukoll pajjiżna. Din se tkun l-opportunità tiegħi biex nagħmel l-almu kollu tiegħi biex inħalli dinja aħjar u aktar nadifa, mhux biss l-itfal tiegħi, imma l-itfal kollha li għalkemm m'għandhomx id-dritt tal-vot ħaqhom dinja aħjar fejn jgħixu. Kif huma l-affarijiet illum, is-settur tat-trasport huwa s-settur li l-aktar li jniġġes. Għalhekk din mhijiex biss liġi ambjentali, imma hija liġi li tista' tħalli effett fuq is-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha. Hija liġi biex innaqsu l-każijiet ta' tfal bl-ażma, il-każijiet ta' tfal b'mart fit-tonsilli u mart respiratorju ieħor. Din hija l-liġi li tista' tgħin lill-adulti biex it-tniġġis li qed jagħmlilhom tant ħsara u jmarradhom innaqsuh. Il-prijorità tiegħi hija s-saħħa tan-nies. Imma biex nagħmlu dan irridu ninvestu aktar u ngħinu lill-industrija tiżviluppa t-teknoloġija li hemm bżonn. Dak li se naħdem biex inwettaq għaliex nemmen li hija r-responsabilità tiegħi li nagħmel differenza pożittiva. Allum insellmilkom.